Karl Stanjo Navarra u l-Wan gidbu meta xlewni ma' Malta Għawdex illi provajt intajjar u nweġġa' uffiċjali tal-Pulizija. Gidbu meta qalu li jien soqt fuq dawl aħmar. Gidbu minkejja li kienu jafu li jien bħal nies oħra li jgħaddu minn dik it-triq kuljum ingħatajt istruzzjoni biex insuq minn uffiċjali ta' Transport Malta. Gidbu meta qalu li jien ikkorrompejt uffiċjal tal-Korp tal-Pulizija u gidbu meta qalu li jien abbużajt b'xi mod mill-privileġġi ta' deputat parlamentari. Ekstqar id-deputat nazzjonalista Karel Acquerina meta l-4 wara nofsinhar il-qorti liberatu minn kull akkużi li saru abbażi ta' filmati illi Acquerina stess qal li kienu manipulati u li Stanjo Navarra għażel li xandar fuq il-programm Pjazza. Mela, mis-sentenza jirriżulta b'mod ċar li din kienet kollha gidba tal-Partit Laburista ta' Karl Stanjo Navarra u tal-medja tal-Partit Laburista u allura llum huwa ċar li dawn il-tip ta' attakki, dawn it-tip ta' gideb huma ħżiena u huma kundannati allura innappella l-Partit Laburista jieqaf din l-attitudni tiegħu li jivvinta l-gideb fuq ħadd ieħor jipprova jħammex il-ħadd ieħor. Dak li hu tal-Partit Laburista għandu jkun tal-Partit Laburista, ġifieri hu partit li hu mifni bil-korruzzjoni u li qed imexxi l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna. L-istess filmati għal Acquerina kienu ppreżentati mill-Pulizija fl-akkużi kontrih. Din id-deċiżjoni fissret li reġgħet infaqat bużżieqa oħra f'wiċċ il-medja Laburista u f'wiċċ il-preżentatur ta' Wan Karl Stanjo Navarra wara l-bużżieqa tal-każ Giovanna De Bono, dik ta' Tony Bezzina, ta' Viktor Xerri u tax-xufier tal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista, issa nfaqat f'wiċċhom dik tal-akkużi fil-konfront ta' Karel Acquerina. Karel Acquerina qal li Stanjo Navarra u l-Wan ma rnexxilhomx jilħqu l-iskop tagħhom li jeliminawh u li jsiktuh. Wara li ġie liberat mill-akkużi miġuba kontrih f'laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, Acquerina ingħata lura x-shadow tal-Ġustizzja fih dan il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista kif ukoll il-kariga ta' segretarju tal-istess grupp. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja lil Karel Acquerina għal mod serju u eżemplari li mexa bih matul il-perkors li ħadet il-ġustizzja. Bernard Grech ringrazzja wkoll il-Robert Kutajjar u lil Joe Ellis li għal dawn l-aħħar xhur kellhom f'idejhom il-karigi ta' segretarju tal-Grupp Parlamentari u kellim tal-Ġustizzja rispettivament. Fl-istqarrija ntqal li dan u t-tieni każ fi ftit ġimgħat wara dak ta' Simon Busuttil fejn esponenti tal-Partit Nazzjonalista ħarġu liberati wara t-tentattivi tal-Partit Laburista li ppruvaw itappnu x-xogħol u r-reputazzjoni tagħhom. Sa dan it-tant il-Partit Nazzjonalista talab li ssir investigazzjoni biex ikun stabbilit kif filmat intern tal-Pulizija ġie moddi lil Karl Stanjo Navarra u manipulat biex bih iwettaq kampanja ta' assassinju tal-karattru kontra deputat tal-Partit Nazzjonalista.